Brabja li ma bħala Joseph Muscat qabad u affeċ email li kien fiha evidenza ta' korruzzjoni u li kienet tinvolvi lill-eks segretarju ġenerali tal-Partit Laburista Jimmy Magro. Dan ħareġ minn xhieda ta' raġel fil-qorti li żvela dan il-każ li wassal biex l-istess Jimmy Magro jispiċċa akkużat dwar flus li allegatament talab fuq tender. Victor Bonello qal li huwa protesta ma' kulħadd dwar il-korruzzjoni li raq quddiem għajnejh mill-kap ta' ċivil Mario Kutajjar sa dak li kien il-Ministru tal-Kunsilli Lokali Owen Bonnici u wara il-menta anke ma' Ian Borg u mal-Prim Ministru nnifsu. Bonello xeħet li ultaqa' ma' Muscat f'Kastilja u preżentalu email biex isostni l-akkużi tiegħu, iżda l-Prim Ministru ta' dak iż-żmien ma rridx jaf. Ir-rabja qabad u affeċ l-email u qallu ma tiġix għandi b'dawn l-affarijiet. Lura fl-2014 Bonello kien tefa' offerta għal proġett finanzjat mill-Unjoni Ewropea u propost mill-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali għall-installazzjoni ta' magna tal-kompost għalli ilu li kellu viżjoni biex jiżviluppa magna kapaċi tikkonverti skart organiku f'kompost fuq skala nazzjonali u investa l-fond tal-pensjoni kollha tiegħu fuq dan. Dakinhar Jimmy Magro kien konsulent speċjali għall-assoċjazzjoni u poġġa fuq il-bord li biex jażel ir-rebbieħ tal-offerta. Bonello xjed li ġimma qabel ħareġ it-tender Magro batlu email bid-data li se tinħareġ u n-numru tat-telefon ta' kumpanija oħra li kienet se tkun ir-rivali tiegħu fit-tender. Huwa qallu biex jikkuntattja lil din il-kumpanija bil-qudiem sabiex ikunu jistgħu jissottomettu offerta konġunta. Bonello qal li hu u Magro li insertaw ħbieb antiki tal-iskola imbagħad iltaqgħu biex jieħdu kafè fejn Magro żvela li kellu kontijiet pendenti tat-taxxa u ta' vaganzi u talbu somma ta' 10,000 euro. Victor Bonello ta' rendikont twil fil-qorti tal-avvenimenti tal-2014 li kienu wasluh biex imur għand l-awtoritajiet dwar l-allegat aġir irresponsabbli ta' Jimmy Magro. L-Ispettur Wayne Borg mexxar prosekuzzjoni f'dan il-każ filwaqt li l-avukati Michael u Lucio Xriħa flimkien ma' Matthew Xwireb deru għal Magro. L-avukat Jason Azzopardi qed jidher għal Bonello.